Il-familji f'pajjiżna esperjenzaw titjib qawwi fit-dħul tagħhom fil-perjodu bejn l-2014 u l-2024 kif jirriżulta minn artiklu fir-Rivista tal-Bank Ċentrali ta' Malta li tiġi pubblikata kull 3 xhur. F'analiżi bir-reqqa tal-andament u l-indikaturi tal-faqar u l-esklużjoni soċjali fl-aħħar snin, il-kap ekonomista tal-Bank Ċentrali, Dr. Aaron Grech, jispjega għal xiex il-kejl ta' riskju tal-faqar ma jindikax titjib qawwi għal Malta bil-maqlub ta' indikaturi oħrajn li qed juru stampa kompletament differenti u titjib sostanzjali. Fl-ispjega tiegħu itenni li l-Unjoni Ewropea tuża t-terminu riskju tal-faqar u mhux faqar, għax dan il-kejl hu bbażat fuq kemm persuni jaqilgħu anqas minn 60% ta' dħul medju nazzjonali. Dan il-livell żdied minn ftit aktar minn 16,000 euro fl-2014 għal kważi 26,000 euro fl-2024. Propju għax idħul f'pajjiżna rdoppja, iżda mhux għax idħul li għandek bżonn biex tgħix ħajja diċenti rdoppja. Fil-fatt enfasizza li jeżisti kejl differenti tal-faqar, dak ta' ċaħda materjali severa li jara kemm il-pożizzjoni tagħna ma tistax tlaħħaq ma' ċerti bżonnijiet bażiċi. Waqt li l-istatistika ta' riskju tal-faqar turi li din baqgħet stabbli fl-aħħar 10 snin, dik ta' ċaħda materjali severa turi li f'pajjiżna kien hemm tnaqqis sinifikanti li kien saħansitra iżjed mid-doppju ta' dak li ġie osservat fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Dr. Grech jgħid li dak li ġara f'pajjiżna kien li meta ħarġu jaħdmu n-nisa, il-familji fl-età tax-xogħol żiedu dħul ieħor, imma fost il-pensjonanti, il-maġġoranza tal-koppji baqgħu pensjoni waħda għax probabbilment kien ħadem ir-raġel biss. Għaldaqstant żdied bil-qawwi dħul medju għax il-maġġoranza tal-popolazzjoni huma ta' età tax-xogħol, imma mhux daqstant idħul tal-anzjani. Allura l-anzjani deru li marru relattivament ħażin. Iżda fil-verità gvernijiet laburisti wara l-2013 taw żidiet qawwija lil pensjonanti tant li l-inqas pensjoni tal-lum tlaħaq daqs l-ogħla waħda ta' 10 snin ilu. Fl-artiklu tiegħu Dr. Grech jinnota kif id-dħul medju tal-anzjani f'pajjiżna kiber b'aktar minn 50% jew darba u nofs kemm kiber id-dħul medju tal-familji tal-ħaddiema fl-Ewropa. Id-dħul tal-familji ta' età tax-xogħol f'Malta kien madwar id-doppju ta' dak tal-familji tal-istess etajiet fl-Ewropa. Id-dħul tal-pensjonanti Maltin kiber bi kważi 6,000 euro fuq medda ta' 10 snin, waqt li dak ta' familji ta' età tax-xogħol kiber madwar 9,000 euro. Dan fil-waqt li antiċipa li fis-snin li ġejjin il-qagħda finanzjarja tal-pensjonanti se tkompli tiżdied b'mod qawwi, hekk kif jibdew jirtiraw koppji li jgawdu minn żewġ pensjonijiet frotti riformi li waslu biex aktar nisa reġgħu daħlu lura fid-dinja tax-xogħol.